Ħagġiet għax-xemx jippenetraw dan il-ġliġ, jirriflettu sbuħija li jaqla dak il-wiċ. Hemm minni li f'għajnejk nara futur sabiħ, bħal klimek li jfarraġ meta nitlef it-triq. Aħfir li jekk indejjek meta naħseb ħażin, imma l-għattini xtortax qatt ma kelli l-min. Joffri li spalleħ f'mument mudlamu ideħ, ninsab konfusa li xinti dejjem kont hemmhekk meta stasejtu kelli bżonn. Hemm minni illi jenta li figura ta' imma llum hawn qegħdin malqin it-tnejn ma' xulxin, nifħu din l-ewwel sifna u iktar ma jgħaddi l-ħin, iktar qed nikkonferma li miegħek biss irrid ngħix, u nispera li temmilni għal kull darba li ngħidlek biss inħobb, kun naf lilek biss irrid. Jgerbeb kien igerbeb żmien inwedek ma ninsejx, għax f'qalbi insaltant minn meta konna għadna tfal, u dak li bnejn intu jien ma jista' jkissru ħadd. Ewwel bewsa li tajtni għadni niftakar ċar, bil-moħbi mill-ġirien qudiem il-band li tad-dar. L-emozjonijiet samruni hemm dakinhar, kienet kebżed il-fjamma l-lum infirxa ġonnar. Kellna bisnax li sirna nafu xulxin, fl-istil ma konx nemmen imma dan id-destin. It-tnejn mibawtin ġo l-istess post fl-istess ħin, bħal donnu dan l-univers irridna flimkien sakemm jasal il-mument nixieħu tnejn, u tiġi tifredna l-mewt nasam qalbi u ngħid. Imma llum hawn qegħdin malqin it-tnejn ma' xulxin, nifħu din l-ewwel sifna u iktar ma jgħaddi l-ħin, iktar qed nikkonferma li miegħek biss irrid ngħix, u nispera li temmilni għal kull darba li ngħidlek biss inħobb, kun naf lilek biss irrid. Jgerbeb kien igerbeb żmien inwedek ma ninsejx, għax f'qalbi insaltant minn meta konna għadna tfal, u dak li bnejn intu jien ma jista' jkissru ħadd. Strat li qalbi u taf li konna għadna tfal, iż-żmien tar wanka dan ix-xahar qed jibjat, waqt li nħares lejk f'għajnejk nara qalb li tgħid ħaddan nistqar illi tħobbni jgħid. Mingħajrek ma ngħidx li ngħix, bħax xemx u l-fjur b'imħabtek fjor ix-xejt, il-qudiem imxejt iktar minn kemm stennejt, kont kważi ċedejt. Imma llum hawn qegħdin malqin it-tnejn ma' xulxin, nifħu din l-ewwel sifna u iktar ma jgħaddi l-ħin, iktar qed nikkonferma li miegħek biss irrid ngħix, u nispera li temmilni għal kull darba li ngħidlek biss inħobb, kun naf lilek biss irrid. Jgerbeb kien igerbeb żmien inwedek ma ninsejx, għax f'qalbi insaltant minn meta konna għadna tfal, u dak li bnejn intu jien ma jista' jkissru ħadd. Strat li qalbi u taf li konna għadna tfal, iż-żmien tar wanka dan ix-xahar qed jibjat, waqt li nħares lejk f'għajnejk nara qalb li tgħid ħaddan nistqar illi tħobbni jgħid. Mingħajrek ma ngħidx li ngħix, bħax xemx u l-fjur b'imħabtek fjor ix-xejt, il-qudiem imxejt iktar minn kemm stennejt, kont kważi ċedejt. Imma llum